L-isfidi li qed iġġib magħha l-gwerra fl-Ukrajna kienu diskussi waqt laqgħa li saret bejn il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech u l-kap ta' rappreżentazzjoni tal-Kummissjoni Ewropea f'Malta Lorenzo Vella, laqgħa li saret fid-Dar ċentrali tal-Partit Nazzjonalista fejn Bernard Grech feraħ lil Vella għall-irwol il-ġdid tiegħu. Lorenzo Vella ġie appuntat fl-ewwel ta' Marzu li għadda kif fit-terminu tal-kap ta' qabel Elena Grech kien ġie fit-tmiemu. Apparti li jmexxi rappreżentanza tal-Kummissjoni Ewropea f'pajjiżna, Vella għandu wkoll ir-rwol ta' rappreżentant permanenti ta' Malta għall-Kunsill tal-Ewropa fi Strasburgu. Waqt il-laqgħa mal-kap tal-Partit Nazzjonalista, Vella rrefera l-impatti li qed ikollha fuq l-Ewropa l-gwerra fl-Ukrajna huwa rrimarka kif minkejja li l-gwerra mhix direttament fit-territorju tal-Unjoni Ewropea din xorta qed tolqot lill-Ewropa b'modi varji. Fil-fatt, fost l-aktar effetti diretti hemm l-inflazzjoni li laqtet il-pajjiżi Ewropej kollha partikolarment biż-żieda qawwija fil-prezzijiet tal-ikel. Lorenzo Vella semma wkoll kif iċ-ċittadini ġieli ma jkunux informati sew dwar sitwazzjonijiet politiċi u rrefera għal kummenti li qalu li l-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen trid tidħol fi gwerra, kummenti li huma fatwalment skorretti. Waqt l-istess laqgħa Vella spjega wkoll kif il-Kummissjoni qed taħdem sabiex iċ-ċittadin ikun iżjed informat u għalhekk qed tissaħħaħ il-komunikazzjoni bejn il-Kummissjoni u ċ-ċittadini Ewropej.